Rekord ieħor ta' każi pożittivi ġodda ta' coronavirus f'pajjiżna. Dan hekk kif l-aħħar aġġornament mogħti mill-Ministeru tas-Saħħa fuq Facebook juri li fl-aħħar 24 siegħa il-każi pożittivi kienu 55. Dan filwaqt li qed tikber sew it-trasmissjoni lokali tal-virus bi 43 irreġistrati fl-aħħar sigħat ikunu sporadiċi jew li mhux magħruf minn fejn ħadu l-virus. Din iċ-ċifra qed tindika li l-imxija tal-virus f'pajjiżna qed tikber brata maġla. Biżidiet li kellna fl-aħħar jiem l-R factor qabeż il-livell ta' 2.5 bit-tobba jagħtu ultimatum ta' ġimgħa lill-Gvern biex indirizza s-sitwazzjoni kritika li dħalna fiha. Iċ-ċifri tal-Ministeru tas-Saħħa urew ukoll li fl-aħħar sigħat fiequ 13-il persuna bil-każi attivi issa telgħu għal 528. Al kontrarju xahar biss ilu iċ-ċifra ta' każi attivi kienet tniżlet għal 3. Il-każi pożittivi reġistrati jinkludu 3 minn skola tal-Ingliż, 9 membri ta' familja marbuta ma' każi oħrajn u 12 minn Paċeville. Sar magħruf ukoll li żewġ persuni issa qed jingħataw il-kura fit-taqsima intensiva tal-Isptar Mater Dei. Sa dan it-tant, Birkirkara Football Club qal li wieħed mill-plejers tal-klabb kien irriżulta pożittiv. Dan hu l-aħħar każ ta' plejers infettati wara li Balzan żvelaw li 3 plejers mill-ewwel skwadra tagħhom kienu pożittivi. B'numru ta' każi wkoll fit-timijiet ta' Santa Venera, Tarxin Rainbows, Sweet United, Rendi, Naxxar u Taxbix. Fl-aħħar sigħat kellu jsir ukoll tibdil fl-avviż legali dwar l-attivitajiet tal-massa fejn issa l-bars, id-diskoteki u n-nightclubs iddaħħlu fil-lista ta' postijiet li jridu jżommu mal-limiti ta' persuna għal kull 4 metri kwadri, bi gruppi ta' mhux aktar minn 10 u distanza ta' mhux anqas minn 2 metri bejn kull grupp. Il-Ministru tas-Saħħa li kien qed jitkellem fuq programm fuq l-Istazzjon Nazzjonali semma l-eluf ta' persuni li bħalissa jinsabu fi kwarantina f'pajjiżna. Kemm letteralment eluf ta' persuni Kemm tikkalkula nies kemm eluf ta' nies fi kwarantina. Ironikament, id-Deputat Prim Ministru waqt l-intervista qal li l-aħbarijiet huma pratikament mimlija bl-aħħar żviluppi marbuta mal-pandemija. 9 minn 10 items ikunu fuq il-pandemija. Ġifieri, ma tistax tgħid li l-pandemija mhijiex qiegħda fl-aħbarijiet u allura mhijiex qiegħda f'moħħ kulħadd. L-eċċezzjoni tidher li l-midja tal-Partit Laburista li jum wara jum qed tibqa' tostol kemm jista' jkun l-aħbarijiet marbuta mal-pandemija f'pajjiżna.